Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jibqa' jżomm lura milli jagħti direzzjoni lid-deputati tiegħu u jgħid kif se jivvota dwar il-liġi tad-divorzju. Il-ħadd filgħodu meta kien intervistat minn ġurnalist tal-Midja Nazzjonalista, il-Prim Ministru baqa' ma qalx kif se jivvota. Iżda t-tieni darba f'inqas minn 24 siegħa reġa' serraħ ras il-poplu Malti li l-liġi tad-divorzju ser tgħaddi. Dil-liġi jekk titqiegħed għal-vot sa tgħaddi mill-Parlament u sa tdaħħal id-divorzju f'pajjiżna, irrid ngħid dan ngħidu jien mhux bi pjaċir, jiena l-pożizzjoni tiegħi kulħadd jaf x'inhi, u kont kontra d-divorzju, tkellimt kontra d-divorzju u neqba' kontra d-divorzju. Għal darb'oħra reġa' kritika lill-midja lokali tal-li qed tagħmel il-mistoqsijiet tagħha dwar kif se jkun qiegħed jivvota. Jien xi ġifieri jiġi xi ħadd u jgħidli insa tivvota favur liġi jew kontra liġi li għadni ma nafx kif sa tispiċċa din-liġi. Qal li d-deputati diġà għandhom piż kbir xjerfaw u għalhekk m'għandix tintefa' aktar pressjoni fuqhom. Jekk inħallu lil kulħadd fil-libertà, għal Lorenz Gonzi, titwettaq ir-rieda tal-maġġoranza b'rispett lejn il-minoranza.